Merħba tfal, lesti għall-avventura tal-lum ma' Żiżi u sħabha, ejja nsejħulhom. Aw Żiżi, kif inti? Ara baba? Kif int Nunu? Fejnu tetu? Ara fejnu? U kika hawn ukoll. Aħna nistgħu nibdew. Intom lesti biex nibdew? Tlaqna. Araw lil min sibt. Tafu min hu dan? Dan huwa n-numru wieħed, l-ewwel numru, huwa l-iżgħar fost in-numri kollha. U naħseb li huwa xi ftit fessut ukoll. Nistgħu nuru n-numru wieħed fuq subgħajna. Hekk ara. Wieħed. Ejja nippruvaw flimkien. Wieħed. In-numru wieħed huwa l-aktar numru faċli biex nikdbu. Araw. Nibdew minn fuq u ninżlu linja dritta l-isfel. Ejja nippruvaw. Minn fuq u ninżlu linja dritta l-isfel. Qisu bħal soldat, dritt. Madwarna insibu ħafna affarijiet li jħobbu joqogħdu waħedhom bħal numru wieħed. Pereżempju fl-ispazju hemm xemx waħda u d-dinja għandha jdur magħha qamar wieħed biss. U qed taraw x'għandu fuq zaqqu numru wieħed? Tikka waħda. Ara Żiżi, ara baba, kif intom? Hemm x'qed tagħmlu Żiżi u baba. Żiżi u baba illum iddeċidew li jiżbarazzaw ftit il-kamra tas-sodda ta' Żiżi. Hawn ġugarelli u affarijiet oħra mxerdin ma' kull imkien. Sew tagħmlu tiżbarazzaw ftit Żiżi u baba. Żiżi għandha sodda waħda fil-kamra tagħha, bil-lejl torqod fuqha. Fuq is-sodda Żiżi għandha mħadda waħda wkoll. U dak x'inhu Żiżi? Żiżi għandha ġugarell wieħed fuq is-sodda biex traqdu magħha bil-lejl. Kemm ħelu Żiżi! Baba qed tgħin lil Żiżi terfa' l-ġugarelli f'posthom. Kemm għandek ġugarelli Żiżi? Ħanara jirnexxieli x'ngħoddhom. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Żiżi għandha 10 ġugarelli. Fidejna għandna 10 tiswaba. Ejja ħnodduhom flimkien. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ara fejn huma? Hello numri. Araw, l-ewwel numru huwa l-iżgħar minnhom, għalhekk jiġi l-ewwel. U l-10 numru huwa l-akbar minnhom għax jiġi l-aħħar. In-numru 10 huwa l-akbar numru li nistgħu nru f'idejna. Araw, hekk, 10. Ejja nippruvaw flimkien. 10. In-numru 10 huwa magħmul minn żewġ numri. Kif jinkiteb in-numru 10? Nibdew minn fuq u ninżlu linja dritta l-isfel. Imbagħad 0. Dawra tont. Ejja nerġgħu nippruvaw. Minn fuq ninżlu linja dritta l-isfel u mbagħad 0. U waraw kemm għandu tikki fuq in-numru 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Saħħa u mħabba u ħafna paċi u slim. Saħħa u grazzi kemm ħadna gost flimkien. Nispera li nerġgħu naruk, nispera tkun ferħan. Għax samaħna nerġgħu narawk, nixtiequlek tkun daħkan. Darb'oħra ngħidu merħba, mal-lum saħħa ċaw ċaw. Darb'oħra nilqgħuk għandna imma llum ser ngħidu ċaw.